Jidher li dwar il-każ Dirty Oil, ċirku ta' traffikar ta' żejt mill-Libja għall-Italja, l-awtoritajiet Taljani għamlu kuntatt ma' dawk Maltin u aġenziji Ewropej għal kollaborazzjoni ikbar fl-investigazzjonijiet. Tiżvela dan il-Gazzetta Times of Malta li tispjega kif kumpaniji f'Malta u l-Italja setgħu kienu użati għal ħasil tal-flus f'dan it-traffikar. Kumpaniji li skont sorsi jista' jidher li m'għandhomx jaqsmu xejn maż-żejt, imma li fil-verità iservu biex dawn il-flus maħmuġa jitnatfu. Dan il-ħasil ta' flus qed jingħad li hemm involuti fih kemm Maltin kif ukoll barranin. Brabta ma' dan il-każ ta' kontrabandu taż-żejt, l-awtoritajiet Taljani diġà ordnaw u saru numru ta' arresti fosthom tal-Malti Derin De Bono li jidher hu suspettat li kien involut fil-loġistika u t-trasport taż-żejt. U maħsub li f'dan it-traffikar għaddew iktar minn 80 miljun kilo ta' diesel b'valur ta' iktar minn 30 miljun euro. Traffikar ta' żejt li possibilment kien juża lil Malta bħala waqfa fit-trasport tiegħu bejn il-Libja u l-Italja. Fl-aħħar jiem il-każ Dirty Oil kien marbut minn uħud fosthom Rai News 24 mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Kien żvelat ukoll kif Derin De Bono kien interċettat jesprimi r-rabja tiegħu għal Kumitat tan-Nazzjonijiet Magħquda u artiklu ippubblikat fuq il-Wall Street Journal dwar dan il-każ kif ukoll għal Caruana Galizia li tellet l-artiklu fuq il-blog tagħha wkoll.